Mek qed naraw barmil mimli xaħam dak isfar. Dak biex ikun mamu. Dak xaħam, mbagħad għandek sapun u affarijiet tal-ħwejjeġ u hekk u iktar ma jkun hemm affarijiet jiżolqu iktar intuħa. Dak li jkun ma jmissa jkun nagħmlu diffiċli biex jasal għall-bandiera. Bħallum nintaqgħu biex narmaw l-arblu u xi nintallgħu forsi nintallgħu ġiġġierijiet, fimt ma bħala training ma nagħmlux. Kollok il-ġirja b'saħħitha titla' liha, tajt jintala biex naqla bandiera u tix tuqgħod tibża li ħatweġġa' jew affarijiet bħal dawn, fimt? Jidlek l-arblu u mbagħad naqtaw min jiġi l-ewwel it-tieni u t-tielet u jibda l-ewwel wieħed u jiftaħ il-ġostra u l-komplement jitla' warajh. Issa, dan ta' warajk minnu, nejti? Missieri. Ta' missierna kien fiqa, kien juħsieba u s-sena l-oħra ħallina. Eżempju ġili għamilna għal-belt, ġili għamilna għal-isla, ġili għamilna għal-xajra, għamilna f'ħafna postijiet, ġili tiġi f'sena li morru f'5 postijiet differenti. Bandira l-lejla. Fata l-aħħar waħda taħseb għandek xans toħodha wkoll? Provaw. Tajt xi tip ta' talba qabel ma titla' il-ġostra. Bal-missieri hu. Forsi jeni unoħda. Sara. Naħseb semani missieri valunta. Jaxin nitalbuna mill-qedem xi sija u nitalbu xi ħoda jien. Imma naħseb semani l-lum. Inta għamiltilna subscribe fuq il-channel ta' Xarabank, jekk għadek ma' għamilx, għamel issa biex tkun taf kull meta ntellew video sabiħ bħal dan l-għadek kif rajt. Nistennik tagħmel subscribe. Nistennik. Ok, ħaninżel ftit, ħanistennik tagħmel subscribe. Għamilt? Ok, ħanistennik ftit oħra. All right?